Il-Pulizija qatt ma qalet li talbet lis service provider il-call profile ta' xi persuna nkonnessjoni mal-każ tal-Ispettur Elton Taljana. Dak li jingħad kien li l-Pulizija kellha f'idejha call log. Il-Korp tal-Pulizija kien qiegħed jirreaġixxi għal konferenza tal-aħbarijiet li ta' Jason Azzopardi li fiha deputat nazzjonalista qal diversi nażettezzi u skorettezzi fil-konfront tal-Kummissarju tal-Pulizija. Fi stqarrija l-Korp tal-Pulizija qal li Jason Azzopardi naqas li jifhem id-distinzjoni bejn call profile u call log u għalhekk l-argumenti tiegħu ta' x'qal il-Kummissarju tal-Protezzjoni tad-Data huma bla ebda bażi fil-fatt u fil-liġi. Mhux vera l-Pulizija talbu service providers għal lock calls għal call profile. Mhux veru. Rigward il-każ ta' Norman Vella, l-Pulizija fl-istqarrija qalet li f'dan il-każ partikolari ħadd ma kien għadu tressaq il-qorti u l-Pulizija eżebit mobile u tablet ta' Norman Vella siġillati skont il-proċedura legali u taħt l-awtorità tal-qorti li deċidiet il-każ. Tantu għedt li għalkemm fis-sentenza tagħha l-qorti ordnat li l-Pulizija tirrilaxxa l-imsemmija mobile u tablet, dan ma setax iseħħ billi dawn kienu fil-kamra tal-eżibiti tal-istess qorti barra mill-pussess u kontroll tal-Pulizija.